Sa tmiem din is-sena se jkunu tlestew ix-xogħlijiet ta' tisbieħ u restawr fuq id-daħla tal-Isla u nħawi ta' Belvedere. Dawn qed isiru bħala parti mill-implementazzjoni tal-istrateġija tal-Kottonera b'investiment ta' €1,300,000. Dan il-proġett qed jitmexxa mill-Korporazzjoni għar-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, il-GHRC, u beda fl-aħħar ta' April illi għadda. Il-proġett jinkludi fost l-oħrajn interventi fuq is-swar b'tul ta' 400 metru. Il-mini fid-daħla tal-Belt, it-tori tal-arloġġ u l-bitħa interna fl-iskola primarja. Fuq is-swar ħanamluh iktar aċċessibbli, anki persuna bil-wheelchair ħajkun jista' jikla u l-anzjani tagħna permezz ta' taraġġ u rampi oħrajn li persuni li jkollhom problema ta' mobilità jkunu jistgħu jitilgħu jużaw u allura dan mbagħad se jkun spazju fejn in-nies jistgħu jintaqgħu jgawdu il-veduti sbieħ li dal-port idawwar bihom. Iċ-Chairman tal-Korporazzjoni Anthony Agius De Celis qal li din se tkun biss l-ewwel fażi tal-proġett u maħsub li dan jitlesta sa tmiem din is-sena. It-tieni fażi ħatkun mbagħad li nirranġaw il-pjazza u t-tielet fażi hija li nagħmlu dwal kollu neċessarju. Imma il-fażi tal-lum hija l-fażi ta' fejn qegħdin nirranġaw is-swar, ħanranġaw fuq is-swur u mbagħad dawna ħajkunu miftuħin għall-pubbliku meta l-proġett ikun lest. Il-Koordinatur Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Kottonera Glenn Bedingfield qal li kull fażi tal-proġett kienet mixtieqa mir-residenti tal-madwar u għalhekk hija parti kruċjali mill-implementazzjoni tal-istrateġija tal-Kottonera. Mhux biss nirrestawraw il-fortifikazzjonijiet tal-Bastjun ta' San Mikil imma qegħdin ukoll nirreġeneraw l-erja kollha u dan huwa x-xewqa tan-nies. Dana kienet waħda mix-xewqat li esprimew in-nies matul il-konsultazzjoni pubblika li konna qegħdin nagħmlu għall-istrateġija tal-Kottonera u din l-istrateġija tal-Kottonera illum permezz anke ta' dan il-proġett fost proġetti oħrajn qed tkun implementata. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg żar ix-xogħlijiet li bħalissa hemm għaddejja brabta mal-proġett u faħħar l-impenn tal-ħaddiema fi proġett ieħor ta' tisbieħ għar-residenti tal-madwar.